Infakru llum lil Santa Teresa ta' Avila, Verġini u Dottur tal-Knisja. Imwielda fin-nobilità ta' Avila, Spanja. Fi-xkunita, Teresa kienet tħobb taqra u toħlom u kienet tixel għall-eroiżmu tal-martri u tal-kavallieri nsara. Imħeġġa l-Qudusija daħlet mal-Karmelitani. Madankollu kellha tilħaq l-40 sena għal maddiet minn kriżi spiritwali li wasslitha sal-ogħla quċċata tal-intimità mistika ma' Ġesu. Kellha devozzjoni kbira lejn San Giuseppe u meta qed li twaqqaf monasteru ta' ħajja Karmelitana riformata, iddedikatu lilu. Bniet monasteri oħra imsejħa tal-Karmelitani Skalzi u dan minkejja l-oppożizzjoni tas-superjuri li xlewa diżubbidjenza. Imma l-Papa kien jagħmlilha l-qalb u hi gawdiet ukoll mill-għajnuna ta' reliġjużi qaddisin fosthom San Ġwan tas-Salib li kienu wkoll Karmelitan Skalz. Santa Teresa ta' Avila kienet mara ta' azzjoni imma wkoll ta' talb, studju, erf teoloġiku u ħajja profondament mistika. Il-Knisja tara f'Santa Teresa ta' Avila il-kelmiet tas-Salmista. Bħalma għażiela tixxenna għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxennaq ruħi għalik u Alla tiegħi. Ruħ ħaċċana għal Alla ħaj.